Inni skultant jistaqsuna fejn naħdmu. Imma meta ngħidulhom li naħdmu l-Yellow Pages, ir-reazzjoni tagħhom tkun xi ftit jew wies waħda ta' sorpriża. Fil-verità, x-xogħol li jsir biex tkun proċessata u prodotta l-pubblikazzjoni li saret tant popolari mal-Maltin u l-Awċin jidher li hu xi ftit jew wies misteru. Dan il-feature qasir huwa maħsub biex juri kif niproduċu, nippubblikaw, nippromovu, nirriċiklaw u nqasmu l-Yellow Pages. Yellow Pages Malta Limited hija kumpanija privata ġewwa l-Marsa. Sal 2009 pubblikajna 10 edizzjonijiet tal-Yellow Pages. Xogħolna jitqassam f'kampanji, waħda għal kull edizzjoni tal-Yellow Pages. Kampanja tipika tibda f'Ottubru, ġimgħa ta' taħriġ intensiv fuq sales. Dan it-taħriġ jattendu għalih is-sales team kollu kif ukoll il-membri ġodda tal-istaff. Il-klijenti jitqasmu bejn is-sales team li jibdew jippreparaw għall-meetings billi jagħmlu numru ta' riċerki fuq is-settur, prodotti u servizzi tal-klijenti lilhom allokati. Flimkien ma' n-nies fid-dipartiment tal-produzzjoni jsir numru ta' artwork li jintwara lill-klijenti sabiex dawn ikollhom idea viżiva ta' kif reklam tagħhom ikun ser jidher fil-pubblikazzjoni. F'dan id-dipartiment, il-proċessi ta' data inputting, proofreading u kreazzjoni ta' artwork huma kontinwi li jsiru xi ftit jew wies intensivi meta jorob it-tmiem ta' kull kampanja. Sa dan it-tant, is-sales team jiltaqa' kontinwament mal-klijenti madwar Malta u għawdex kollha. F'kampanja waħda niltaqgħu mal-fuq minn 8,000 klijent. Kif ukoll nitkellmu ma' kważi 8,000 klijent ieħor permezz tar-rappreżentanti tat-telemarketing tagħna. Fl-uffiċċju l-amministrazzjoni jieħdu ħsieb il-maġġoranza tax-xiri, il-manteniment tal-uffiċini kif ukoll tal-flotta ta' karozzi. Huma responsabbli wkoll tat-taħriġ lill-membri ġodda tal-istaff. L-organizzazzjoni ta' attivitajiet interni, żviluppi tal-ISO u awditjar, stampar tal-istationery tal-kumpanija u s-saħħa taħriġ tal-impjegati kollha. Il-qalba tal-proċessi interni li jinvolvu interazzjoni kontinwa ma' dipartimenti kollha huwa d-dipartiment tal-accounts. Il-funzjonijiet finanzjari kollha tal-kumpanija, mill-manteniment ta' figuri bażiċi, sal-immaniġġjar, budgeting u rapporti finanzjari huma kollha responsabilità ta' dan id-dipartiment. Ix-xogħol tagħna jibbaża ħafna fuq infrastruttura teknoloġika stabbli u b'saħħitha u hawnhekk jidħol id-dipartiment tal-ICT. Bir-responsabilità ta' hardware, software u support kollu meħtieġ, dan id-dipartiment għandu sehem ċentrali u importanza kruċjali fil-funzjonijiet ta' kuljum tad-dipartimenti kollha. Il-maġġoranza tas-software użat internament kif ukoll il-website tagħna www.yellowpages.com.mt huma kollha kreati u miżmuma minn dan id-dipartiment. In-nies li jipprovdu sales team leads jaħdmu fid-dipartiment ta' Sales and Administration. Dan id-dipartiment jikkoordina meta jkunu involuti aġenziji tar-reklamar u jieħdu ssieb li lestu x-xogħol kollu meħtieġ għal klijenti ġodda qabel jgħidduhom lis-sales team. Il-prodott u s-servizz provdut minn Yellow Pages jikkonsisti fil-pubblikazzjoni u l-website. Dawn iż-żewġ komponenti jaqgħu taħt ir-responsabilità tad-dipartiment tal-Marketing and Distribution. Li jieħu ħsieb ukoll l-immaniġġjar tal-headings u referenzi tal-Yellow Pages. Isiru wkoll numru ta' riċerki u analiżi, il-kreazzjoni ta' diversi sales aids u l-iżvilupp ta' prodotti ġodda fih dan il-pubblikazzjoni u l-website. Dan id-dipartiment huwa responsabbli wkoll mill-manteniment u l-iżvilupp tal-identità kummerċjali tal-kumpanija. Ir-relazzjonijiet mal-klijenti huma importanti ħafna lina. Din hija raġuni li l-Major Account Manager imantni u jiżviluppa relazzjoni soda u b'saħħitha mal-akbar klijenti tal-kumpanija. Is-sales managers kollha jaħdmu eat feet mas-sales teams rispettivi tagħhom. Wara li jitfasslu targets u l-klijenti jitqasmu, xogħolhom ikompli billi jipprovdu konsulenza u direzzjoni lill-membri tas-sales team tagħhom għal każijiet uniċi li jiltaqgħu magħhom. Fejn jeħtieġ imorru jiltaqgħu mal-klijenti flimkien mal-membri tas-sales team stess. Malli joqrob Ġunju, ix-xogħol jaqa' fih dan id-dipartiment tal-Marketing and Distribution. Il-pjanijiet tad-distribuzzjoni jibdew bl-iżvilupp ta' mape pro-rotot, rekrutaġġ ta' madwar 100 persuna tqassim
ul-kiri ta' numru ta' vannijiet kbar. Dan kollu għal servizz ta' distribuzzjoni bieb-bieb madwar Malta u Għawdex kollha li jitlesta f'għaxar tiem. Matul dan iż-żmien, it-tmiem tal-kampanja jibda jinħass u l-uffiċini jsiru ċentru ta' attività. Sa' lulju il-pressjoni biex jingħalqu s-sales tibda tinħass ġmiela. Id-Dipartiment tal-Produzzjoni jiffaċċja flus qawwi ta' artwork. L-account ikun ħerqana biex jagħlqu s-sena finanzjarja u jibdew l-ippjanar u l-budgeting għall-kampanja li jmiss. Malli jitlesta dan ix-xogħol id-direttur u l-manager tal-produzzjoni jżuru l-istampatur barra minn Malta b'CD bil-kontenut finalizzat tal-edizzjoni li jkun imiss tal-Yellow Pages. L-istampar tal-fuq minn 200,000 ktieb isir taħt supervizjoni diretta. Id-distribuzzjoni tal-Yellow Pages tibda madwar l-aħħar ta' Settembru u hija maqsuma f'żewġ fażijiet. Fl-ewwel fażi, il-fuq minn 176,000 kopji jitqasmu lid-djar u kumpaniji kollha madwar Malta u Għawdex. Fit-tieni fażi, 16,000 kopji oħra jitqasmu lill-lukandi, dipartimenti tal-gvern, sptarijiet u stabilimenti oħra simili. Kumpaniji indipendenti tuħu ħsieb l-awditjar fuq il-proċess kollu ta' distribuzzjoni. Ir-responsabiltajiet ambjentali jittieħdu b'serjetà kbira minna tal-Yellow Pages. Għal dan il-għan niġbru l-kopji l-antiki tal-pubblikazzjoni tagħna waqt li nkunu qegħdin inqasmu l-verġjoni l-ġdida. Dawn huma sportati barra minn Malta għar-reċiklaġġ. Permess dan il-programm ta' ġbir il-fuq minn 1,000 tonnellata ta' karta reġgħu kienu użati. Dan l-isforz kien rikonoxxut mill-Kumitat tal-Premju dwar l-Ambjent għall-Industrija u l-Yellow Pages ingħata referenz onorabbli fil-Premju għall-Konservazzjoni u Żvilupp Sostenibbli fl-2007. Il-Yellow Pages huma gburin li joffru servizz imprezzabbli bl-aħlas lid-djar kollha ta' Malta u Għawdex, kif ukoll għodda l-kumpaniji sabiex jirreklamaw il-prodotti u s-servizzi tagħhom. Aħna nibqgħu marbutin sabiex immexxu l-quddiem, insaħħu u ntejbu s-servizzi tagħna. You want me.